Tajb, ħan komplu f'episodju ieħor mill-Vanġelu ta' Mattew fejn Ġesu jfejjaq żewġ omja f'Ġeriko. Huma ħerġin minn Ġeriko, segwietu folla kbira u wara. Żewġ irġiel omja bil-qiegħda mat-triq, appena semgħu illi Ġesu kien għaddej bdew jgħidu u jgħidu ħenna lina Sid bin David. U l-folla ċanfrithom sabiex jisktu. Imma huma wisq iżjed għajtu, Sid, ħenna lina bin David. U Ġesu waqaf. Sejħilhom u qal, xi tridu nagħmilkom? Qalulu Sid, illi għajnejna jkunu miftuħa. U Ġesu tħassarhom. Messilhom għajnejhom u dritt bdew jarawh. U segwewh. Ġrajja familjari vera, popolari ħafna. U importanti wkoll għaliex il-sinottiċi Mattew, Marku, Luqa tlieta jirrakkontawha biskop. Però meta taqrom it-tliet rakkonti tibda tinduna li hemm differenzi bejniethom. Pereżempju, tnejn minnhom jgħidu li huma ħerġin minn Ġeriko. Però Luqa jgħid huma deħlin f'Ġeriko. U tnejn minnhom jgħidu li kien hemm żewġ omja u wieħed jgħid li kien hemm wieħed. Dan bħal meta ikun hemm aċċident tat-traffiku u jaraw tliet min-nies, avukat, bennej u accountant. U jitallgħu l-qort biex jagħtu xhieda x'raw u x'marawx. Ċertament wieħed ħajsemmi u jiffoka ċertu affarijiet li oħor ħajħalli barra ċertu affarijiet, però l-istorja tagħhom bażikament tkun vera. U l-Vanġeli hekk huma miktubin. Miktubin dawn id-differenzi bejniethom illi jagħtuk din l-impressjoni li dawn vera raw u qegħdin jagħtu r-rakkont tagħhom. Forsi tgħid imma xorta wieħed huma ħerġin minn Ġeriko li huma daħlin, kif jista' jkun? Ħantikom għaxan homework, morru studjawha, sibuha, sibu soluzzjoni, hemm soluzzjoni, mhux ħanejdilkom. Ħaniffukaw aktar fuq il-ħsieb l-aktar prinċipali ta' din l-istorja. Għandna dawn iż-żewġ irġiel hawnhekk. Illi appena semgħu illi Ġesu kien għaddej. Mela, dawn in-nies żewġ irġiel imsejknin, neqsim mid-dawl, illi ċertament semgħu dwar Ġesu ta' Nazaret. X'qed jagħmel, x'qed jagħmel, il-mirakli kbar tiegħu, li saħansitra qajjem in-nies mill-mewt. U allura għarfu illi din setet kienet l-aħħar opportunità għalihom biex jiltaqgħu mas-Salvatur Fejjieq. Salvatur Fejjieq illi qabel kienu semgħu dwaru l-qiegħed fit-tali belt il-bot, immissa għaddej propjament, għaddej minn ma' ġenbhom. Mill-istess triq fejn insertaw huma. Għandna għanja li aħna nkantaw, feddej, isma' l-karba umli, intu sejjel ħadd ieħor la tinsiex lili. Aħna nemmnu persważi li l-ħnina tal hija kbira. Il-ħnina tal hija bħal oċean mifrux illi tilħaq ħafna nies għaliex m'għandix tilħaq lilu wkoll. U allura dawn in-nies, dawn iż-żewġ irġiel bdew jappellaw il għaliex irraġunaw qalu issa ċ-ċans. Issa ċ-ċans tagħna. Jew issa jew inkella qatt. Il-kummentatur Clark jgħid int min int aġixxi fl-interess ta' ruħek bħalma għamlu dawn l-omja u s-salvazzjoni tiegħek hija ċerta. Irridu nieħdu azzjoni vera, irridu nieħdu azzjoni. Irrikorri bla dewmien għand bin David, titlifx mument wieħed. U għaddej u int għaddej miż-żmien għall-eternità ġi ma tantx għandek ċans. Għax l-omor tagħna huwa qasir ħafna, probabbilment qatt mu se jkollok opportunità aktar favorevol mill-preżent. Jalla l-mulej iżid il-ħeġġa u l-fidi tiegħek fih. Dawn in-nies allura żewġ irġiel għandhom ċerta disperazzjoni. Forsi min
jisma u jara u għandu s-sens il-5 sensi ma napprezzawx id-batijiet li jkunu għaddejjin minnhom dawk li forsi huma naqsim id-dawl, vera? Għas nistgħu nimmaġinaw x'tip ta' ħajja jkunu qegħdin jgħixu. U allura da id-disperazzjoni ta' dawn in-nies hija xierqa u ammirabbli. Ta' min jammirhom il għaliex bħalma tajt l-Iskrittura illum huwa l-jum tas-salvazzjoni. Illum ma nistgħux inħallu għall-għada meta nafu illi Ġesu oroplejna. Ġesu oroplejna. Għada ma tafx se jġib. L-azzjoni jridu noħduha issa stess. U kemm huwa li għalina meta il-qalb tagħna titqanqal mhix kombinazzjoni. U l-Ispiritu Santu qed jaħdem fik hu azzjoni le? Jew Ġesu inkella m'hemmx tama. Hekk iridu nirraġunaw. Jew Ġesu se jfejjaqna jew allura m'hemmx tama. M'hemm ebda alternattiva oħra. Aħna avolja aħna u li Talla u daħħalna fis-saltna eterna ta' Ibnu Ġesu maħniex miżmumin ġo fostqa bħal nies oħra nistgħu nkunu imbagħtu minn ċertu diżabilitajiet vera, minn ċerta mart bħal bqija tal-bnedmin. Frattant rridu ngħidu illi Alla qatt ma jolqot il-luliedu ħlief biex idawwihom. Illi finalment anke meta Alla jidher qisu tagħna daru Alla qatt ma jolqotna ħlief biex idawwina u qatt ma jeħdilna ħlief biex jagħtina. Irridu konna għanidek il-vista spirituali tagħna li tara fit-tul. Tara fit-tul. Kultant nifissaw fuq dan l-omor ċkejken tagħna li finalment mhux xejn ħlief l-għadba għall-eternità. L-għadba għall-eternità. Alla qed jippreparana biex finalment inkunu milquwa fil-preżenza glorjuża tiegħu x'vera bħala l-mifdijin tal-mulej dawk in-nies illi Ġesu ħallas ir-riskatt għalihom fuq is-salib tal-Kalvarju. Dawn in-nies allura żewġ xiġi qegħdin jgħidu ħenna lina sit bin David għandhom ċerta entużjażmu, nafu li wieħed minnhom kien jismu Bartimew, li probabbilment kien iktar voċiferu, aktar entużjast mill-ieħor, però l-entużjażmu tagħhom huwa ċertament meravigliuż huma nies iddisprati. Ma nies illi jridu jfiequ u għavolja l-folla bdiet tgħidu isktu ħanżommu d-dinjità għax għaddej Ġesu. Tifhem, aktar u aktar għajtu injoraw il-folla illi provat sikkithom il għaliex kienu jafu eżattament x'għandhom bżonn. U jgħidu sit bin David ħenna lina fl-estremità tagħhom xorta waħda jigglorifikaw il-Ġesu. Kienu jafu l-Ġesu ħaqqu il-foħrija tiegħu u għarfuh bħala sit kurjos, jiġifieri huma poġġew nfushom għad-dispożizzjoni tiegħu. Mulej għamel bina li trid għax inti l-kurjos. Għadna kif studjajna fit-tul pjuttost is-sovranità ta' Alla li joġbu jurina il-favur tiegħu. Ma nistgħu nikklejmjaw xejn min għandu. Ma ħaqniex, ma nebda dritt imma huwa s-sit. Għarfu s-sovranità tiegħu u tawħu ukoll l-unur sħiħ bit-titlu messjaniku bin David. Meta semgħu bih probabbilment il-lajta popolari kienet illi Ġesu ta' Nażaret huwa bin David, illi fih il-wedi antiki mogħtija lil David ħajseħħu. U allura indirizzawh ukoll bħala bin David. Ipprova poġġi li jekk innifsek fiż-żarbun jew fil-qorq ta' dawn iż-żewġ tirġiel. Żewġ illi nafu jekk tistudja l-Grieg illi mhux dejjem kienu omjin imma tilfu d-dawl. Dik xi ħaġa li tiġri anke ikollok infezzjoni u mezzi tas-saħħa ma tantx kien hemm, il-mediċina ma tantx kienet avvenzata. U ħafna nies kienu anke b'sempliċi infezzjoni jispiċċaw biex jagħmel. U allura dawn in-nies fejn darba gawdew ħajja aħjar
Forsi kienu jmorru fuq ix-xogħol għax-xogħol u setgħu joħorġu fil-kampanja u jgawdu l-għasafar u jaraw is-siġar u dal-affarijiet kollha, imissa neqsim id-dawl. U mhux xahar għas-sena ma' snin twal neqsim id-dawl. Poġġilek innifsek fil-qorq tagħhom. U tħossok illi Alla għan differenti lejk, illi tantilek mobbi b'dan it-toqol. Tantilek għaddej vera, forsi xi marda, jinnaf. Imma kif tħossok f'din il-pawza imtawla? Għax kieku tgħid u le l-ġimgħa d-dieħla nerġa' kollox għan normal. Mija pawza imtawla, forsi ta' snin, meta s-suppliki tiegħek, it-talb tiegħek, it-talb kontinwu tiegħek, qisu mhux qiegħed jasal f'idnejn il-mulej tal-eżerċiti. X'tagħmel? Kif tħossok? Il-problema tagħna hija waħda. Il-problema tagħna hija waħda bażika. Aħna nixbħu il-microwave. Saħħan issa, kull minut oħra. Irridu kollox ċumbum. Irridu kollox issa stess. Kemm aħna bħat-tfal. It-tfal daħlu ġew ma it-tfal għadhom hawnhekk ukoll. Għaliex? Għax aħna meta jidrinna illi il-barka rriduha issa u nirraġunaw illi issa jaqbel li jkolli dik il-barka. Qegħdin nġibu ruħna bħat-tfal. U kif qegħdin nrabbuhom it-tfal tal-lum illi nikkuntentawhom b'kollox, fejn hija l-paċenzja? Fejn hija l-mistennija illi inti tistenna isu ġara xi ħaġa gravi illi tistenna 5 minuti nofsija fuq il-basto biex tgħaddi tal-linja. Gergir. Vera, maħniex kapaċi nistennew. Li tistenna għandha konnotazzjoni negattiva wisq. Llum drajna għall-inqas mid-disejnijiet law touch of a button. Vera, jien niftakar immur għandhom wara l-iskola, konna spiċċaw xi lehba minn għalija. Konna ndum l-iskola, nieħu balla kafè u ngħidilha ma ħamur librerija għax għandi bżonn nikteb komponiment fuq Botticelli. Qed tifhem taw l-isser tal-art. Qed tifhem. U mmur il-vajrin fil-librerija u ngħid il-librar ġib din l-encyclopedia Britannika kienet kull volum oħxon daqshekk. U nieħu notes biex nikkomponi dan proċess twil, imma llum, għafas il-buttuna, l-int jinfetaħlek artikli bla doċ. U drajna illi nippretendu wisq. U issa stess. U dak huwa d-dannu ta' ruħna. Il għaliex ninsew illi Alla misterjożament xorta waħda huwa operattiv fina imqar meta qegħdin nistennew. Dawn iż-żewġ irġiel għamlu forsi snin neqsim mid-dawl, ma finalment żernaq fuqhom id-dawl ġvera. Alla mhuwiex bħal ġini ta' Aladin. Illi torok il-lampa, jiġi quddiemek u jagħtik le. Dak Alla falz. Alla jridna nafdaw fih. Alla jridna nistennewh. Meta Alla jonqos milli jintervini direttament fil-parentesi qasira tagħna nassumu illi warrab il-ħnina tiegħu minna. M'għadux iħobbna. Nesina. Dan huwa d-dannu ta' ruħna u għar minn hekk nkunu qegħdin ninġurjaw l-isem glorjuż ta' Alla l-imbierek. Alla għandu l-orarju tiegħu. Kif, meta, b'xiex, jafna u jaf x'għandu jtina u x'għandu jiġħidilna. Ejjew marbuha din l-idea ta' touch of a button. Fir-relazzjoni tagħna m'Alla, le mhux touch of a button. Nkunu qegħdin imbedin wisq mir-realtà. U rridu nifhmu u naffermaw sinċerament illi Alla mhux biss kapaċi jgħinna imma jrid jgħinna. Lejn l-aħħar ta' Eżajja 40. Alla jisu iċċanfar il-poplu tiegħu Iżrael. Jgħidulhom hekk ara, jgħidulhom għaliex tgħidu Ġakobb u taffermaw Iżrael. Triqti moħbija mis-sit u Alla tiegħi ma jintabaħx bil-ġustizzja
dovuta lili. Il-poplu qed igerger fejn hu Alla? Kif mhux jiddefendina? Kif mhux jaqbes għalina? Vera? Forsi aħna ma nitkellmux hekk, imma inħata wara moħħna nkun qegħdin nirraġunaw hekk. Li Alla jkompli jgħidulhom ma tafux. Ma tafux. Ma smajtux? Alla dejjimi, Alla etern, is-sit, il-ħalliq ta' trufijiet tal-art ma jinkeċċ jew jgħejja. Il-fema tiegħu hija inskrutabbli, dik hija t-tweġiba. Meta għandna l-piżijiet bħalma kellhom dawn iż-żewġ irġiel omja. Il-fema tiegħu hija inskrutabbli, ma nistgħux nifhmu il-ħsieb tiegħu. Ejjew nħalluh ikun Alla. Alla inskrutabbli, Alla illi il-fema tiegħu hija lilin mill-intelligenza tagħna, lilin wisq mill-intelligenza tagħna. Jagħti s-saħħa l-mikdud u lil dak li jonqsu l-qawwa iżidu s-seta eventwalment iva. Għalkemm iż-żgħażagħ jinkeddu jejjew u l-ġuventur vigorużi jotru serjament, frattent dawk li jistennew għas-sit se jirbħu saħħa ġdida, dawk li jistennew għalih. Tistenna. Mhux kif qed iġġielna u tallimna nagħmlu dil-ġenerazzjoni tal-lum. Qisna qabda ġrieda nimġienen, niġru. Stenna għas-sit. It-tama fih. It-tama fih. Dawk li jistennew għas-sit se jirbħu saħħa ġdida, se jolew biġġwienaħ bħal lajkli, se jiġru u ma jejjewx, se jimxu u ma jinkeddux. Iż-żewġ omja f'Ġeriko jingħad li bdew jgħidu, in-nies bdiet tirrestrinġihom u tiskoraġġihom, għodu kwieti, qed nitħarbtu l-ordni pubblika, vera, imma huma għajtu aktar. Għajtu aktar. Min għandu l-fidi, dan nies kellhom fidi f'Ġesu. Min għandu l-fidi jippersisti biex isib il-grazzja u jaf minant min jirċevi l-grazzja, minant il-mulej. Naraw fihom dil-leħħa, dil-insistenza qaddisa, dil-fittaġni, jaħan seħla fittaġni brillanti. Meta xi ħadd joqgħod jiffittak tkun trid taħrab vera, imma dejja fittaġni brillanti, fittaġni ta' mijimita. U bħala għandna eżempji bla doċċ fl-iskrittura. Il-mara armla illi kienet taf li kellha raġun fil-każ tagħha u baqgħet tmur għand l-imħallef inġust u baqgħet tiffittaħ sakemm fl-aħħar mill-aħħar qdija. Ir-raġel li mar għand ħabibu bil-lejl għax ma kellux ħobs xi poġġu quddiem viżitatur li mar għandu. Baqa jħabbatlu. Il-mara Sira Fenissa li kellha t-tifla tagħha indemonjata. Ġesu ma tax kasa ma kellimiex, imbagħad kważi insulta għassejħilha mhux tajjeb illi twaddab il-ħobs tat-tfal lil-ġriewi. Imma baqgħet tinsisti anke l-ġriewi jieklu minn taħt il-mejda. Iħna tiegħek kbira wisq. Dik l-insistenza, dik il-ħeġġa, dik il-qalb ferventi. Ħafna drabi nitolbu bid-dubju. Id-dubjuż ma jaqla xejn. Id-dubjuż huwa mewġa mtajra mar-riħ ħadd ispiċċa. Ma jafx irid. Ma jafx id-dubjuż ma jafx irid. Daqqiet ħaġa daqqiet oħra. Mhux insistenti. Però l-istudent jaf x'irid, l-istudent għaqli jaf x'irid, jgħaddi mill-eżami. Jgħaddi mill-eżami. Ħajkompli fil-karriera tiegħu. Il-marit jaf x'irid, ifieq. Il-marit ma jridx iċ-ċikkolatini li tmur toħodlu fis-sala tal-isptar. Il-marit irid ifieq. L-akkużat fil-qorti jaf x'irid, ikun illiberat. It-tarbija taf xi trid, ħalib. Murtija biċċaċanga, vera msajra fuq il-grill. Le, ħalib. Kulħadd għandu l-bżonnijiet speċifiċi u ċari tiegħu. U aħna l-Kristjani m'għandniex
il-bżonnijiet speċjali tagħna. Bħala midneb, taf xi trid? Bħala midneb, taf xi trid? Forsi tgħidli iwa għandi bżonn għandi d-dejn, rrid nagħti 5,000 euro li dak li trid vera, bħala midneb dak li trid. Bħal midneb trid li forsi minn gorbox tmurtex ġo appartament jew ġo mezzonett. Bħala midneb trid il-maħfra. Nkunu dawn l-irġiel kienu jafu xi jridu. Kienu jafu xi jridu. Il-folla ċanfrithom, forse għax ma ikkonsidraċ l-ajat tagħhom bħala dinjutus, per fit-tfittxija tiegħek għal barka smewtija, għal barka mis-sema, tħalli bnedmin oħra jfixkluk. Ja ħasra. Kawek niżolqu fin-niexef vera? Niżolqu fin-niexef. Ħaddu bta tkun reliġjuż, inti f'sensik. Vera? Il-ħabib tiegħek fuq ix-xogħol. Ora li ieħor ħajoqgħod jaqra l-Bibja. Few wasalna vera? In-nies ifixkluk. In-nies huma impedimenti li inti titwarrabhom f'dan il-każ. Għajtu in-nies fixklithom għajtu wis aktar. Clark jerġa' jgħidilna meta d-dinja u x-xitan jibdew ċanfruk. F'dan il-każ hu prova li s-salvazzjoni ta' Alla hija fil-qrib għalhekk dawk mafġa beħtijietom messom jollu leħnom wis aktar u aktar. Wis aktar u aktar. In-nies in ġenerali m'għandhomx għal-qalbhom l-interessi ta' ruħek. Trid teleb it-tmaskir, il-kritika, l-żuffjattar tan-nies, ta' sħabek, anke ta' ħbiebek forsi. Meta jarawk qed tinteressa ruħek fis-Salvatur. Għajat wis aktar. Tippruvax tinoġob mal-bnedmin. Ġesu jgħidilna l-vjolenti jieħdu s-saltna bil-forza. Min jakkwista s-saltna tal-Alla? Min jidħol fija? Il-vjolenti. Dawk li akkosta kollox. Irrid nidħol. Bħalma Ġesu qal, fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla. L-ewwel. Bħalma t-talbija tfittex l-ewwel il-ħalib. U l-akkużat l-ewwel nfittex il-liberazzjoni tiegħu mill-qorti. Hija xi ħaġa għalli jagħti impressjoni ħafna. Ġwanni jagħti lista ta' nies li finalment jispiċċaw l-infern. U jsemmi ħafna. L-idolatri u l-giddieba, s-sakrazzi, min kollu. U jsemmi ħafna. Però l-ewwel ma jsemmi, tafu x'jisemmi? Il-beżżija jew it-timidi. It-timidi. Dawk li ħsiebhom fin-nies li ma jmux jgħid f'kontrija, li ma jmux niksera mal-kunjata. Il-beżżija, it-timidi ma jkwistawx il-barka tal-Alla. Dawn tant għajtu u għajtu bħanġra kbira li Ġesu waqaf. Ġesu kellu ħarsu fissata lejn Ġerusalem. Kien jaf li d-dinja dan l-aħħar vjaġġ tiegħu, hemmhekk ħajkun tradut, arrestat, mod ġuri ta' parsi u ikkundannat għal mewt. Kellu din missjoni għall-umanità. Missjoni għal ħafna, bħalma qalu ġejt biex nagħti ħajti bħala riskatt għal ħafna. U jieqaf biex jitratta ma' żewġ min-nies. Kemm sabiħa din. Ma' żewġ min-nies, ma' sempliċi żewġ min-nies min jafhom tal-laba, omja, vera, id-disprezzati min-nies. Frattant Ġesu ħal ħin tiegħu biex jieqaf għall-appell persistenti tagħhom biex jurjhom ħniena. Il-proġetti kbar tal-Alla ma jitfixklux meta jitratta miegħek. Alla kapaċi jitratta mal-univers u jitratta miegħek ukoll. Miegħek li tħossok forsi mormi, minsi, ikkalpestat, ħadd ma jifmek, Alla kapaċi jitratta miegħek personalment u speċifikament. F'Ġesu naraw dal-kondixxendiment, seta baqa' għaddej u raġuna il-missjoni tiegħi il-ħaruf tal-Alla jinħednu b'tad-dinja. U x'importanti mdatnej, ma waqaf.
waqaf. Spurgeon jgħidilna min jotti l-kwiekeb u jsejħilhom bismijietom mhuwiex fil-periklu li jinsa lil uliedu stess. Wow! Min jotti l-kwiekeb. Issa għandkom idea kemm hemm kwiekeb? Biljuni ta' ziljuni ta' triljuni. Għadifem. Ix-xemx tagħna hija kewba. Narawha kbira għax qiegħda fil-qrib. Imma x-xjentisti tagħna l-astronomi nsejħulhom bdew jagħtu ismijiet lill-kwiekeb. Alfa Centauri, Sirius, Aldebaran, imma tant qataw jishom li bdew jagħmlu bin-numru u bil-danax. Kemm taħsbu li ikkatalogaw kwiekeb sissa? 0.0000000000001%. Għadhom qasbdew. L-eqreb kewba lejna wara x-xemx. Biex tasal fuqha trid iddum tivvjaġġa għal 4 snin bir-rata bil-veloċità ta' kemm jivvjaġġa d-dawl għal 4 snin. Id-dawl jivvjaġġa kull sekonda 186,000 mil fis-sekonda. Għandek daċen trip. U dik hija l-eqreb kewba Alfa Centauri. L-univers vast. Dawn il-kwiekeb innumerabbli li hemm. Alla jafhom bisimhom. Tom isimhom. Ismietom kollha. U ħajinsa lilek taħseb. Lilek li fdejk bid-demm ta' ibnu l-maħbub. Tagħmel sens din. Proset Spurgeon. Dak li jagħti ismijiet il-kwiekeb tiegħu mhux se jinsa l-uliedu. Mhux se jinsa l-uliedu. Fl-Esodu 33 naqraw is-sit qal lil-Mosè se nagħmel din il-ħaġa wkoll li inti tkellimt. Għax int sibt grazzja f'għajnejja u nafek bismek. Intaraw. Nafek bismek. Għallek il-les illi jilqa' talba ta' Mosè. Għax jien nafek bismek. Dejlu ma' Mosè kien bniedem speċjali. Vera? Kien bniedem speċjali. U żgur li kien bniedem speċjali. Anke int bniedem speċjali għal Alla. Għax int mirbuh bl-istess sakrifiċċju tas-salib. Vera jew le? Ġesu jgħid Ġwanni 10:3 in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien nsejjaħ in-naċ tiegħi stess bisimhom. Bisimhom. U mmexxihom il-barra. Jekk hemm xi ħaġa li vera tferraħna, Ġesu jafni bismi, jiena fuq il-gvern biċċa numru li ħallas it-taxxi. U Ġesu jafni bismi. U jsejjaħ li bismi. Iva. Ġesu allura qal lil dawn waqaf, xi trid nagħmilkom? Xi trid nagħmilkom? Mistoqsija meraviljuża daqskemm sempliċi. Alla jridna nesprimu miegħu dak li hu diġà jafu perfettament. Tifhmu għadin? Ir-rikjesta fuq fomna hija espressjoni ta' fidi, għalhekk Ġesu qalilhom xi triduni nagħmlilkom. Tom iċ-ċans li jesprimu l-fidi tagħhom. It-tleħħina tad-debolizza estrema tagħna quddiem Alla l-omnipotenti tonoraħ. Ġak bgħidilna intom nies trejbu m'għandkomx, toqtlu intom ġelużi, ma tistgħux tiksbu, titlewmu, tiġġieldu m'għandkomx għax ma titolbux. Ġesu qed jagħti l-opportunità għal dawn it-tnejn biex jitolbuh speċifikament x'għandkom bżonn, xi tridu. Ovvjament Ġesu ntebaħ. Ġesu kien jaf li dawn l-irġiel kienu nisa mid-dawl. Kien jaf x'jeħtieġu u x'ixtaqu bħal m'għamel mal-mara Siru Felissa. Ġesu kien jaf it-trabil tagħha x'kien qed jinkweta, it-tifla għażiża tagħha vera imħabbta mill-spirti ħżiena. Ġesu l-istess ħaġa jagħmel magħna. Jgħidilna tolbu. Jitolbu biex taqalgħu.
it-talb jindika id-dipendenza tagħna fuqu u allura jonoraħ. Hawnhekk għandna każ ieħor ta' ddoq il-violin u timxi fuq il-ħabel stirat. Tgħidu ħaddejjaqna, imma din ħin kollu fl-iskrittura, ħin kollu. Allora ifhimha, Alla jaf kollox, vera jew le? Alla jaf kollox. Alla jrid nitolbu. Tagħmel sens din? Tagħmel sens? Għaskem tagħmel sens li ddoq il-violin fuq ħabel stirat. Tittamilhom it-tnejn. Irrid nistqar li Alla huwa omniscienti, jaf kollox, u fl-istess ħin Alla jrid nitolbu. Poġġix il-Bibja u tiġġudika bis-sensi tiegħek, jew bl-intelligenza tiegħek. Ilqa l-iskrittura kollha kif inhi, Alla qed jitolbuni min jitlob jaqla min ħabbat jinfetaħlu. Ġesu kif qalulu mulej, nixtiequ li għajnejn jinfetħulna. Vera? Talba sempliċi, speċifika ħafna, u Ġesu tħassarhom. F'Iżajja 30 vers 18 naqraw għalhekk is-sit jixxennaq biex ikun grazzjuż magħkom. U għalhekk jistenna floli biex juri kumpassjoni magħkom. Alla wera l-aħjar kumpassjoni u modrija u ħnina tiegħu f'ibnu Ġesu, vera jew le? Fil-ħajja perfetta ta' Ġesu għadda jagħmel it-tajjeb, għadda jesprimi l-ħnina ta' Alla. U finalment billi rebaħna lura, rikjamana lura għal Alla l-imbierek. Alla jixxennaq biex juri kumpassjoni magħkom għax is-sit huwa Alla ta' ġustizzja. Kemm huma mbierka daw kollha li jixxenqu għalih. Dawn il-żewġ omja ixxenqu għal Ġesu, ixxenqu għal barka tiegħu u kisbuha. Ġesu messirhom għajnejhom u dritt bdew jaraw. Wieħed mill-ħafna mirakli illi għamel Ġesu Kristu. Iżajja 49 jgħid, int se tkun taf illi jiena s-sit dawk li bit-tama jistennew lili mhux se jaqgħu fil-ħajb. Kemm dawn jistennew dawn l-irġiel? Kemm dawn jistennew forsi jiena ngħid snin żgur. Jiena jistennew snin. Dawk li jistennew lili bit-tama mhux se jkunu diżappuntati. Mhux se jaqgħu fil-ħajb. Mhux se jkunu mriexa. Infatti dritt bdew jaraw u segwewh. X'riżultat fenomenali dan illi filli hemmhekk mitluqin fit-triq tal-laba. Xi skop għandu fil-ħajja. Missa li rċivew id-dawl segwewh. Mhux biss tfejqu fiżikament imma ingħatatilhom direzzjoni u skop ġdid tal-ħajjithom. Infejqin fiżikament u spiritwali. Issa il-Ġesu x'talbu huma? Mulej li jinfetħulna għajnejna. Talbuh talba u Ġesu tom iżjed minn hekk. Għax fejjaqhom ukoll spiritwalment. Tgħidli kif taf? Aqra Marku. Marku jgħidilna ulami qallu rabbuni li nirkupra l-vista. Jiġifieri xi darba ma kienx għami. Ma jixtieq li jarġa' jibda jara. U Ġesu qallu mur il-fidi tiegħek fejqitek, ma qallux il-fidi tiegħek fejqet il-għajnejk. Il-fidi tiegħek fejqet lilek sħiħ. Fil-ġisem u fir-ruħ. Wow, in-nies li kienu bil-qiegħda fid-dalma raw dawl kbir jgħid Iżajja. Taħbira għall-Ministeru ta' Ġesu. X'kellu Ġesu ġabilna d-dawl. Kienet dinja pagana, dinja fid-dlam, fl-idolatrija, fl-immoralità, imma raw l-Evanġelju x'effett qed iħalli mad-dinja kollha. Beta żgħir żerrija tal-mustarda, miżruha fil-ġnien, bdiet tikber, għadha tikber. Dawk li qegħdin fid-dalma raw dawl bil-qiegħda fl-art u f'dell il-mewt żernaq fuqhom id-dawl. Jien wieħed minnhom li żernaq fuq id-dawl. Vera? Żernaq fuqi, kważi minn għamarit li żernaq fuqi. U sibt li nnifsi fid-dawl.
u inti ġralek l-istess. Vera? Aħna l-bnedmin nitwildu spiritualment omja. Dalu smajnija għal David qallu ommi fid-dnub nislitni. Nitwildu, nitnislu kontrarju għar-rida tal-Alla. U frattant, Ġwanni infatti jgħid fil-Vanġelu tiegħu 3:19 jgħid li dan huwa l-ġudizzju li ġiet dawl fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-opri tagħhom kienu ħżiena. Imma kull min jipprattika il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jiġix lejn id-dawl sabiex ma jkunux esposti l-opri tiegħu. Il-bniedem ma jmurx għad-dawl, vera? Dak min jipprattika l-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersax lejn id-dawl biex ma jkunux esposti, ma jkunux mikxufin l-opri tiegħu. Il-bniedem waħdu mhux kapaċi ifittex id-dawl, mhux kapaċi. Hemm l-istorja tal-filosofu Diogene, filosofu antik tal-Greċja, u dak kien jgħid hemm ħafna stanz u ħafna teatrini kultant biex jimpressjona n-nies. Darba fil-għodu kienet għodwa xemxija, fettu li joħroġ fis-suq b'fanal imkebbes. U miexi hekk. Għallu għaw, siħbi, għallu x'intam? Għallu l-om qed infittex raġel. U jitqu iżabbieħ. Skabaw irġiel, għallu l-om qed infittex raġel. Ġifieri intomx irġiel, mintomx onesti, qed infittex raġel. Qed tifhem? Ma nafx Diogene sabux ir-raġel li qed ifittex, imma ċertament aħna bnedmin maħniex kapaċi nsibu d-dawl. Għaliex? Għax fejn naraw l-iċken ħiel ta' dawl naħarbu minnu. Naħarbu minnu. Bħal ħanżillart, tafux il-ħanżillart jgħix taħt il-blata, malli tikxaf il-blata, il-ħanżillart jitkebba fih innifsu għax jibża mid-dawl. Aħna kmamuni. Ma niġux li dawl biex l-opri tagħna ma jkunux ikkundannati. Ġesu resaq lejn dawn in-nies u fejjaqhom. Il-marda tagħna hija wisq eħrex u qalila u gravi u estrema minn sempliċement nuqqas ta' dawl f'għajnejna. Dik hija ħasra li ma tkunx tara, imma li tkun momi mix-xitan. U il-Bibja propjament tgħid li aħna dawk li huma mitlufin fil-każ tagħhom l-alla ta' daż-żmien, ix-xitan ovvjament, imħuh dawk li ma jemnux sabiex ma jiddix fuqhom it-tidwil tal-Evanġelju tal-glorja tal-Kristu li hu l-immaġni tal-Alla. Ix-xitan jagħmel in-nies jemihom belf ħaġa. Belf ġugarell biex ma jarawx il-glorja ta' Kristu. Frattant, Alla huwa dak li jindaħal direttament fil-kastana. U hemm jattama tagħna. Alla li fetaħ il-Baħar l-Aħmar, Alla li fetaħ il-qabar barra minn Ġerusalem, Alla huwa dak li xoq id-dalma biex ifittx id-dawl. Fil-bidux qal Alla ħajkun id-dawl. U d-dawl ma kienx jeżisti, u sar jeżisti. U Pawlu jgħidilna illi għax Alla li qal ħajiddi d-dawl mit-tlam huwa dak li idda fi qlubna għat-tidwil tat-tarif tal-glorja tal-Alla f'wiċċ Ġesu Kristu. Alla ġabilna u tagħna id-dawl. Id-dawl. Min jingħata d-dawl x'jiġrilu? Jaqbad miexi wara Ġesu bħala dixxiplu tiegħu. Il-għax huwa Ġesu l-fejqu u Ġesu allura jsejjaħlu għal wara xejn inqas minn hekk. Din għall-pattern biblika. Din għall-pattern biblika. Ma tistax inti tgħid li inti salvat minn Ġesu mingħajr ma timxi warah. Iż-żewġ omja appena rċivew id-dawl segwewh bil-ferħa. Segwewh bil-ferħa. Din hija s-sitwazzjoni tagħna l-aħwa. Dawn l-episodji li għandna fil-Vanġelju ma tant sbieħ u joddu għalina. Il-għaliex, irċivew id-dawl Ġesu fejjaqhom. Imma min jaf kieku baqgħu sikta
mal-ġenb tat-triq. Jew bdew min nies u qalu aħjar nibqgħu fil-ħajja issa monotona tagħna hekk jew hekk issa daqt is-sija toqgħod f'sena nieħdu sjesta, nieħdu bukkun u nibqgħu hekk. Min jaf kieku ma jtux bil-qawwa x'kien jiġri. Ċertament il-kirurġija stupenda kienet ta' Ġesu waħdu, vera? Kienet ta' Ġesu waħdu. U frattant x'kien jiġri li kieku baqgħu siekta. Moħbija wara siġra pereżempju. L-għajta tagħhom hija l-espressjoni tal-fidi tagħhom. U alla dak li jitlob minna. Fidi. Fiduċja fih, imma tafu dik il-fiduċja. U n-nifsu jagħtihilna. U n-nifsu jagħtihilna. Minna nfusna maħniex kapaċi u ma rridux li nersqu lejh. Imma hu n-nifsu jagħtihilna. Fidi fih. Fidi f'Ġesu l-omnipotenti. Mhux fit-tapasi faith healers tal-lum ta' bit-teatrini tagħhom, bit-taparsi mirakli tagħhom. Ħafna minnhom jekk mhux kollha kemm huma iridu natfulek butek mhux ruħek. U nieqafel. Il-fidi f'dawn in-nies, f'dawn iż-żewġ tirġiel hija sabiħa wis il għaliex turina fl-aħħar mill-aħħar li l-fidi s-sikwit tinsab fejn l-inqas nippretenduha. Tinsab narawha f'nies li ngħidu dak possibbli dak ikkonverta. Dak nafu. Dawn iż-żewġ irġiel laqgħet raw mirakli ta' Ġesu? Semgħu? Ma qatt ma raw mirakli ta' Ġesu. Qatt ma raw wiċċ imwiċċ, qatt ma qraw il-Bibbja. Biss semgħu dwaru. Widnihom. Ir-rapport tan-nies wasal għandu hemm da Ġesu ta' Nazaret. U llum b'kuntrast kbir magħhom issib nies li għandhom traduzzjoni differenti tal-Bibbja bil-Franċiż, bil-Ġermaniż, bl-Ebrajk, bil-Grek, bl-Ingliż, bil-Malti. U għandhom tant opportunitajiet jafsu dik il-buttuna famuża, għandhom letteratura x'jaqraw kemm iridu. U frattant isimmu bad nani fil-fidi, nani. Għal darb'oħra is-sovranità t'Alla. Ġesu milux għalilna tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Tal-aħħar jiġu l-ewwel. U għandna każ stupend hawnhekk. Dawn kienu l-aħħar. Fis-soċjetà l-aħħar. L-aħħar. M'għandniex bżonnhom dawn. Ma jiswewx għalina. U ġew l-ewwel. Int ukoll aħwa. Int ingħatajt id-dawl vera. Ingħatajt id-dawl. Forsi tirraġuna, iva ngħatajt id-dawl. Grazzi Mulejta li tajtni id-dawl. U issa sodisfatt. U issa wasalt. Alla ħares nirraġunaw hekk. Il-għaliex għal darb'oħra Mosè meta tkellem mal-Mulej fl-Esodu 33 vers 13. Għallu issa mela la darba sibt favur f'għajnejk. Mosè qed jirraġunek malla. Sibt favur f'għajnejk. Jekk jogħġbok, ħallini nkun naf modijietek sabiex nkun nafek. Ħalli nsib favur f'għajnejk. Tgħidli, kif inhi din? Tagħmel sens? La darba sibt favur f'għajnejk, ħallini nsib favur f'għajnejk. Hekk qed jgħidlu. Kieku nifhmuha din. Kieku ħasra nifhmuha. Illi aħna rridu narraġunaw malla, Mulej int fejjaqtni, tajtni d-dawl, ikkonvertejtni lejk. U allura għatini li ngħix din il-ħajja ta' konverżjoni. Għatini li ngħix fid-dawl. Int berikni, irrid iktar barka minn għandek. Aktar dwar Kristu rrid naf il-grazzja nuri l-oħrajn. Vera, aktar dwar Kristu. Li nissetiljaw ikkonvertejna u daqshekk, jella ħaġa. Bartimew isibu m'għamlux hekk. Bartimew tajjar il-mantel minn fuqu għax ras ħajsbaħlu jum ġdid. Ġesu fejqu u segwieħ fit-triq, segwieħ.
وديك għandha tkun il-modja tagħna. Salm 119 tratta b'ġenerożità mal-il-sir tiegħek sabiex ngħix u nżomm kelmtek. Iftaħ li għajnejja. Tgħid li għajnejna miftuħin. U anke tas-salmista kienu miftuħin. Imma x'kienu miftuħin, kompli iftaħ li għajnejja sabiex nara l-meravilji tal-liġi tiegħek. Ġesu li fejjaqna jagħtina sillabu biex ninkorporaw fina biex nuru lid-dinja kollha il-meravilji tiegħu. Il-meravilji tal-fidwa tiegħu, il-meravilji tal-providenza tiegħu lejna, il-meravilji tat-tama li poġġa qudiemna. B'għajnejn miftuħa bid-direzzjoni l-insjon ten fuq nimmarċjaw ħinja il-kol flimkien fil-waqt li nfaħru lis-Salvatur kbir tagħna. Amen.